Azzjoni f'waqta mill-kuntistabbli Andrew Caruana li huwa parti mit-tim tal-Pulizija fil-komunità fil-lokalità tar-Rabat waslet biex tiġi salvata l-ħajja ta' tifla ta' sentejn li kienet qed tifga f'biċċa laħam. Il-każ seħħ it-tnejn li għadda meta l-kuntistabbli kien qiegħed fuq ronda tal-pass fir-Rabat u sema kommozzjoni f'dar u ħabbat il-bib. Identifika ruħu bħala pulizija u daħal. Ommi t-tifla irrakkuntat kif bis-saħħa ta' dan il-kuntistabbli ġiet salvata l-ħajja ta' ċkejkna li kienet f'xifer il-mewt. Daqqa waħda nisma' l-bib iħabbat u kien pulizija. Tela u irnexxielu jgħinni biex taqla t-tiġiġa. Mbagħad bdejna nġeblu l-ambulanza miskin baqa' magħna, morna għand it-tabib. U għalli li t-tifla għalli ftit sekondi kienet tfadli ħajja. Il-kuntistabbli Andrew Caruana għal kif bil-ħidma tal-pulizija fil-komunità qed jingħata sens ta' serħan il-moħħ lin-nies. Li bil-ħidma kontinwa tagħna diġà qed nuru l-frott li kapaċi jħalli dan il-kunċett. Nemmen ukoll li residenti tal-lokalità huma moħħhom mistrieħ li jaraw pulizija fit-triq. It-tifla deret li bdiet tirkupra mill-ewwel imma xorta ttieħdet għand it-tabib għall-osservazzjoni. Ix-xkejkna tinsab f'qagħda tajba.